Mallem, x'nagħmel biex ikolli b'xortija il-ħajja ta' dejjem? Il-mistoqsija ta' dan l-għarif tal-liġi tmur lil hemm mir-realtà ta' din id-dinja. Fil-mistoqsija tiegħu hemm diġà għaġġ kbir għal tip ta' ħajja li ma tispiċċa qatt, il-ħajja ta' dejjem. Ir-risposta ta' Ġesu meta dan l-għarif tal-liġi jirrispondi tajjeb b'xi mod mhix marbuta mal-kategorija tal-ilen mid-dinja, għamel hekk u tgħix. Donnu il-mulej qed jgħidlu jekk tagħmel dak li qed tgħid inti mhux biss ikollok il-ħajja ta' dejjem, imma ikollok il-ħajja tas-sew minn issa. Għamel hekk u tgħix. U risposta tajba ta' dan l-għarif tal-liġi li jista' jkun patrun anke tal-eżamijiet għax ġaba żewġ huwa li jaraf il-primat tal-imħabba bħala l-essenza ta' kull liġi, ta' kull ordni uman. Ġesu jgħidlu fil-liġi x'hemm miktub, kif tafa. Mhijiex domanda faċli għaliex kien hemm il-polemika li ġiet ukoll imresqa quddiem Ġesu ta' li ma hija l-aqwa liġi, li hu l-ewwel kmandament. Sensiela kbira u interminabbli ta' kmandamenti, li hu il-kmandament essenzjali. U dana l-għarif tal-liġi jmur mal-ewwel lejn ir-risposta li Ġesu qed ifittex u li Ġesu jikkonferma li hija tajba. Int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu. U lil għajrek bħalek innifsek. Il-primat tal-imħabba f'din ir-risposta li ġejja mill-liġi stess huwa nistgħu nsejħulu primat holistiku. Għaliex l-imħabba ma timpenjax biss il-qalb, imma timpenja ir-ruħ, il-qawwa kollha tal-bniedem u moħħu wkoll. Inħoss li f'din ir-risposta tajba tal-għarif tal-liġi hemm ukoll il-programm fondamentali ta' kull università. Għaliex ir-risposta għal formazzjoni tal-eluf tal-istudenti li jiġu ffurmati hawnhekk u mhux biss edukati imma ffurmati, tkun verament risposta holistika jekk timpenja il-moħħ, imma timpenja wkoll il-qalb, ir-ruħ, il-qawwa kollha tal-bniedem. U tagħmel sens jekk hi u tiżviluppa nies fil-moħħ tagħhom tiżviluppalhom ukoll il-qalb tagħhom. Mingħajr ma tinsa li mhux veru hemm primat tal-imħabba lejn Alla jekk aħna ninsew l-imħabba lejn għajrna, lejn il-proxmu tagħna. Għamel hekk u tgħix. Student li fl-università jiżviluppa biss il-moħħ tiegħu mhux qed jgħix. Hawnhekk wieħed irid jiskopri wkoll l-erf tal-qalb, il-qawwa tal-ġenerożità fis-servizz. Hawnhekk wieħed għandu jiskopri wkoll li kull qasam tax-xjenza għandu wkoll link mal-oqsma l-oħra. U li fuq kollox l-esperjenza tal-università tkun sabiħa jekk tagħmel minnha nies li resti ikunu impenjati
fis-soċjal. Inħoss li l-università li tipproduċi biss gradwati li jaħsbu biex ixaħmu l-boots jew biex jagħmlu karriera tkun fallit. Minn hawnhekk jiena nawgura u nitlob li joħorġu ġenerazzjonijiet ta' ċittadini iffurmati, iggradwati, mimlijin xjenza u kapaċitajiet imma li għandhom fil-qalb tagħhom il-vokazzjoni konkreta u ċara li jkunu ta' servizz għal proxmu. L-għarif tal-liġi jiena nafa sew il-kategorija tal-avukati ma rridx jgħaddi taħmar għalkemm ġaba żewġ xorta jrid ikollu r-raġun. Qatt m'għandna tort aħna dejjem għandna raġun. L-argument dejjem irridu nirbħu aħna. U lil Ġesu jgħidlu u l-proxmu tiegħi min hu? U din id-domanda ta' dan id-duttur tal-liġi għaref tqanqal il-Ġesu biex jagħtina parabola li straordinarja li il-patres interpretaw ħafna drabi u b'diversi manjieri, hija l-qalb ħafna anke l-Papa Franġisku. Niltaqgħu ma' raġel li niżel Ġeriko minn Ġerusalem. Ġeriko huwa il-prosfrendo jgħallimna huwa mhux biss is-sit ta' ċiviltà antikissima ta' diversi ċiviltajiet, imma anke huwa wieħed mill-siti li iżjed profondi fil-ġeofizika tad-dinja. Dan ir-raġel fi triqtu lejn dan l-abbiss ta' umanità, ta' kultura, anke ġeografika, abbiss ġeografiku. Imma jispiċċa fl-abbiss tan-nuqqas ta' dinjità. Ta' aggressuri li jneżżgħu ħibiċċruh bis-swat, jitilquh u jħalluh nofsu mejjed. U Ġesu jlaqqana ma' 3 personaġġi li jaraw lil din il-vittma, lil di persuna li sfad vittma tal-kifrija ta' ħaddieħor u jġanna ninnutaw ir-reazzjoni tagħhom. 2 minnhom li wkoll huma esperti fir-reliġjon, il-qassis u l-levita, jarawh u jibqgħu sejrin. Imma jkun hemm Sammaritan li forsi huwa fil-periferija tal-istituzzjonijiet, żgur wieħed li huwa assolutament mhux miqjum minn Iżrael, anzi huwa dak li huwa kważi skomunikat, li jagħmel il-ġest li għalina jsir ġest li jfakkarna f'Ġesu stess. Li meta jara lill-umanità fi stat ta' miżerja, jgħid Ġesu wasal ħdejh, tħassru x'inraħ, resaq lejh, dewwilu l-ġrieħi tiegħu biż-żejt u l-inbit u rabathomlu, u mbagħad tellew fuq il-bima tiegħu waslu f'lukanda u ħassibu, ħareġ 2 dinieri u lil tal-lukanda qallu hu ħsibu jekk tonfoq xi ħaġa iżjed irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Dan huwa l-proxmu. Minn dawn it-3, int min jidirlek li ġab ruħu ta' proxmu? Min ħenna għalih. Jiena nitlob u nawgura li l-istudenti ta' din l-università huma u jikbru fix-xjenza, jikbru anke fil-qalb tagħhom u meta fil-professjoni tagħhom, anke waqt l-istudji tagħhom, jiltaqgħu mal-umanità miġruħa minħabba l-kefrija, jiltaqgħu mal-ambjent iddisprezzat minn min għandu r-reba li ma jagħtix każ ta' affarijiet oħra, jieqfu, iħarsu u mhux jibqgħu sejrin. Imma jmiddu jdejhom biex jagħmlu dak li hemm bżonn isir. Jekk l-istudenti tagħna mhux se jkollhom din is-sapjenza tal-qalb, din l-erf tal-qalb, allura nħoss li verament il-proġett tagħna se jkun fallimentari. Imma jekk aħna
anke bl-ispazju li nagħtu lil ġesti konkreti ta' solidarjetà, anke bid-dialogu bejn il-fakultajiet, anke bil-paċenza li nisimgħu il-xulxin, bil-kuraġġ li npoġġu d-domandi li iżjed ibsin, inħoss li nkunu qegħdin inkabru verament ix-xefaq tal-perspettiva tagħna, nkunu qegħdin inkabru l-qalb tagħna. Lil min jiġi hawn bid-domanda fondamentali jekk Alla jeżistix jew le. Jekk aħna rriti li nagħmlu jagħmlux sens jew le. Ngħidlu tiddejjaqx u tibżax tpoġġi id-domanda. L-università hija post fejn wieħed jitgħallem jistaqsi u jpoġġi domandi. Fejn wieħed jitgħallem ukoll li m'għandniex ir-risposta għal kollox. Imma tkun telfa kbira jekk aħna inħallu li l-qalb tagħna tinxtorob tant u l-moħħ tagħna jiġi attrofizzat b'mod li ma nkunux nistgħu inkomplu impoġġu domandi. Jiġifieri, lan aħħari inħossien tal-esperjenza universitarja hija li tagħti lil pajjiż imħuħ kritiċi li ma jieħdu xejn at face value, assolutament xejn. U dik hija għalija l-garanzija tad-demokrazija. Li jkollna mħuħ li mhux biss jistaqsu, imma għandhom ukoll il-qalb u l-kuraġġ imiddu idejhom għax-xogħol u jekk hemm bżonn ukoll it-tmitt tonqok għall-mannara. Jalla il-Pużillus Grek skont se ngħid jien il-meħla ċkejkna ta' nsara li hawnhekk isibu l-oasi għat-talb tagħhom, li jieħdu pjaċir jisimgħu il-kelma tal-Alla hawnhekk u jaqsmu l-Ewkaristija, tkun ħmira wkoll għall-Università. Mod li minnu konvint mill-fidi nisranija tiegħu ma jibżax jidħol fi dialogu ma' minnu agnostiku, ma' minnu biret, ma' min assolutament jirrifjuta il-kwistjoni jekk Alla jeżistix jew le. Tajjeb li jkollok oasi li hija cozy, li hija protetta, imma Alla ħares ninġabru biss hawnhekk biex inkunu komdi magħna nfusna. Għax inkella nkunu qegħdin nibnu dak it-torri tal-lavorju li huwa komdu minn ġewwa u ma jinteressax minn barra. Is-Samaritan kisser il-kategoriji marlem minn dak li kien mitlub minnu u tana eżempju li jimla l-qalb tagħna bil-ferħ tal-ġenerożità. Min ħenna għalih wieġbu l-għarif tal-liġi, mur għallu Ġesu u għamel hekk int ukoll.